Kuntratt żvelat minn One News juri kif l-infermiera Pakistani kellhom iħallsu ma' 3,000 euro f'miżati lill-kumpanija Crism Services biex iddaħħalhom jaħdmu fl-isptar Mater Dei. Crism Services issa qed titlob lill-infermiera mill-Pakistan li għaddew mill-eżami biex qabel jiġu Malta jagħmlu l-arranġamenti bankari għal ħlas ta' 1,500 euro. Din il-kumpanija għandha rappreżentanti ta' nazzjonalità Pakistana li qed jagħtu l-impressjoni falsa li l-infermiera jridu bil-fors japplikaw ma' Crism Services biex jiġu jaħdmu fl-isptar Mater Dei u li ma jistgħux japplikaw b'mod dirett mal-Gvern Malti. One News huwa infurmat li hemm l-50 infermiera Pakistani mill-grupp il-ġdid li sas-sajf ikunu ġew jaħdmu f'pajjiżna li diġà ħallsu somma ta' 1,500 euro l wieħed lil Crism Services Limited, li jfisser li din il-kumpanija diġà rċiviet mal-75,000 euro minn dawn l-infermiera. Iċ-ċifra ta' 1,500 euro li qed jintalbu jħallsu biex idaħluhom f'Mater Dei tfisser paga ta' 7 xhur għal dawn l-infermiera li fil-Pakistan jaqilgħu biss mal-200 euro fix-xahar. Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat diġà talab lill-Gvern biex jiftaħ inkjesta pubblika, iżda sal-lum il-Gvern qed jirrifjuta li jilqa' din it-talba.